L-avvent din is-sena jibda bis-sejħa ta' Ġesu. Issru, titħedlux, tmorrux torqdu, ibqgħu mqajmin f'sensikom, iffukati, attenti. Issru għax ma tafux meta jerġa' jiġi sit id-dar. Issru anke qalb il-virusijiet tal-lum. Meta niġi għal-ħin tas-siju no u jiġi l-mallem tiegħi biex jagħmel il-kontijiet miegħi, ħajsibni attent u ffukat fuq xogħli? Pereżempju, quddiem il-virus ta' kultura ta' rimi anke ta' persuni u virus ta' kultura li mhux dejjem tipproteġi l-ħajja kif inhu xieraq. Jien kemm nisar, kemm noqgħod attent li nilbes il-maskra ta' protezzjoni biex nipproteġi lil innifsi u ta' madwari, pereżempju, mill-qtil tat-tarbija fil-ġuf, mit-traffikar illeċitu ta' dawk li għadhom ma twildux, mill-abbuż ta' droga, mill-eutanasja, mill-kefrija tas-solitudni, mit-tbatija waqt il-mart. Ejja mulej Ġesu, eħlisni minn kull virus tal-moħħ, tal-ispirtu, tal-ġisem. Enni biex fit-tlam tal-virusijiet illum nixel id-dawl tiegħek ix-xema tal-avvent u din il-ġimgħa passi żgħar konkreti kuljum, noss il-ħajja bl-imħabba. U hekk meta tiġi issibni nisar. Amen.